U ninsabu għaw fit triq Giuseppe Kali. Għawdex, tlajna għawdex, u meta nitilaw għawdex ridna, peress li tista' tgħid il-miliet, ridna xi ħaġa tal-miliet. Lek, allura, ovvjament, jekk nitkellmu fuq miliet, fil-liema raħal leġu, għansil. Please jingle with me, baby. Kif aħna? Bonġu. Kif inti? Jiena mhux ħażin u intom kif intom? Kollox sew? Biex immorru nduru dawra fajnsir. Marraħal. Ekku. Għallulna illi jintu wieħed mill-aqwa nies biex ittina dawra tajba. Niprofa. Inti dejjem minn għajnsirem? Dejjem pur. Safenna fien pur. Safejta fien. Mami, pur minn għajnsirem? Pur da, tifi! Jo, l-ewwel post li ġibni huwa fejn ċentru ċiviku ta' Għajnsirem, imma għaw affarijiet li eżempju di normali tkun hawn. Normali fil-miliet, imma mhux matul is-sena li ma tkun xaw. X'inhi Din hija ġifieri fejn dwiet jimposta litri, imma normalment hemm oħra tal-posta normali, ma din hija ġifieri min ser ikun jirċievi litri huwa wieħed speċjali, speċjalment ta' tfal u xek. U bażikament li jiġri huwa li tfal jiktbu ittra lil Father Christmas, jimpostaw hawnhekk imbagħad x'jiġri wara u x'jirċievu wara d-dar hija xi ħaġa speċjali u daqsxejn ħelwa. Jiġibu xi trattembrata, le? Ekku, anki ma neqfux hemm u xek. U mbagħad hakkom iktar hawn naraw x'hawn. Hawnhekk naslu fid-dar. Hawnhekk naslu fid-dar ta' Father Christmas u x'vera. Għanna web mill-elbs u kol kif taraw hemmhekk tajjeb. Daqsxejn differenti u qed tini l-impressjoni daqsxejn differenti. Għandu dbatija biex daħħar rasu, għax mhux magħmul għal rjuż kbar hekk. Mhux vera. X'jiġri hawnhekk? Bażikament hawnhekk ħafna drabi wieħed li jagħmel huwa li wieħed jista' jippoża retra speċjalment it-tfal, imma dan l-aħħar jiem anki nies kbar. Xiru kbar. Ekku hekk. Now we can get together. Oh, Christmas time is pulling me closer to. Id-dekorazzjonijiet li qed tara madwar ir-raħal ġew magħmulin l-aktar mill-kunsill lokali u minn dawk li jaħdmu mal-kunsill lokali. U ħafna drabi jkunu saru wkoll mill-ħaddiema tal-kunsill lokali imma kif ukoll speċjalment aktar il-qoddim ser naraw anke l-volontiera li jkunu għenu fil- U punt ieħor li ħafna mill-affarijiet użati huma affarijiet riċiklati. Ekku, jiġifieri hawnhekk il-plastik hija hawn imma mhux plastik speċi ta' għamel l-użu tagħhom fil-ħajja vera u issa qegħdin taraw hawnhekk. Tiraw. Ekku, naħseb it's a nice way. Flok jintrema. Ekku. Il-ħġieġ jiġi hekk bejn daw it-tnejn u allura da flok jarmuhom il-fabrika ta' ħġieġ qed għamel il-kunsill lokali. Wara x'għamlu bih? Please, baby, Ir-radju storja ħelwa ħafna, radju beda ħolma lura fl-2007 minn grupp żgħir ta' volontiera li bażikament l-esperjenza fix-xandir xandir bażiku ma kienx hemm, imma bil-mod il-mod issa jiġifieri kompla jikber, ħafna jedu kixef ħafna talenti. Jien hemmhekk jiġifieri għattejt l-isbaħ żmien ta' Zożiti li mhux biss titkellem man-nies u kull tip ta' nies bażikament, imma anke wkoll titgħallem il-foundations ħal ngħidu hekk tax-xandir. U llum għadu għaddej. Illum għadu għaddej. U iktar b'saħħtu. Ekku. Qegħdin quddiem waħda mill-isbaħ siġriet tal-miliet fl-Ewropa. Ekku. Biċ-ċertifikat. Ekku, qiegħda hawnhekk. X'inhi l-idea? Bene, l-idea kienet ma nafx naqbad tibda, illa għaliex il-pjazza ta' Għajnsirem ifimni bħalma qed taraw tiflaħ ħafna li kienaw ċertu jew attivitajiet jew ċertu simboli li għandhom x'jaqsmu mal-festi. Li ġara huwa hawnhekk għandna sa siġra tal-miliet li mhijiex siġra jiġifieri pjanta, imma hija fil-fatt magħmula minn madwar 4,500 fl-ixkun tax-xorb kwalunkwe, jiġifieri, imma qegħdin bordni.
Ġifieri lanqas huma. Impressjonani, l-ordni. Ġifieri għaw disin li wkoll joħroġ aktar ċar meta wieħed jara bil-lejl. U din hija tieni sena konsekuttiva li qed issir din is-siġra tal-miliet u din is-sena. Brazzi dis-sena. Ekku, bek ġej. Allora kull sena wieħed iżid. Ekku. U hawnhekk wieħed min ikun dieħel fl-entratura tal-pjazza jintlaqa minn żewġ brazzi li l-istess huma magħmulin il-maġġor parti tagħhom jiġifieri struttura tal-ħadid u huma magħmulin bil-fliexken tax-xorb. U bħalma qed taraw aktar fil-qrib, kollox qiegħed bordni illi anke binar id-disin jiġi rispettat. Qegħdin fit-triq il-fawwara. Ekku. Issa vera sabiħa di. Ħafna. vera sbieħ. Għaxa. Msaqfa. U msaqfa, din hija xi ħaġa ġdida din is-sena. Fil-fatt hawnhekk billi il-pjazza tad-Dera hija magħruf u l-pjazza l-ġdida din hija waħda mit-triq prinċipali biex tiġi pjazza l-ġdida. Men eventwalment jew tmur għal Bethlehem Fajnsielem jew tara l-siġra tal-miliet. Għandek dan is-saqaf li bil-lejl jinxtel b'mod romantiku ngħidulu hekk. Allura meta wieħed ikun miexi jgħaddi minn taħtu hekk u jagħmel atmosfera verament festiva. Iskom ilna xilkom taqdu l-pjazza għana ftit ieħor mal-pjazza l-kbira. Ekku. Għala semmejna Bethlehem Fajnsielem, ovvjament Bethlehem Fajnsielem huwa trademark nistgħu ngħidu ta' insielem Crown Jewel l-Ingliżi jgħidu mill-2008. Mill-2008. Enċiklopedija miexi inti jew. Oh, winter weather, I love the winter weather, 'cause Christmas time is pulling us closer to each other. Monument sħiħ. Ekku. U warraħal tal-miliet nistgħu ngħidu insielem. Naħseb issa jixaqilna le nieħdu dak li seb jiġifieri l-isforz kollu sar, naħseb qed nagħti esperjenza biha l kull min jiġi. U issa apparti li kien Bethlehem Fajnsielem issa nfirex nistgħu ngħidu mat-toroq, mhux mal-widin għalissa. Dejtejt li fejn qegħdin hawnhekk lo ħaġa ftit ilu f'dik ix-xita kollha hawn. Ekku. Ola, mhux hekk livellu għamel daqsxejn diżastri l-emmula. Ekku. Imma għaliex fuq xi xedin hawn. Hawnhekk huwa relattivament wieħed tradizzjoni l-leġenda tagħti l-bidu tar-raħal ta' Insielem, ġifieri lura fis-snin hemm il-leġenda li tajt li kienet saret dera lill-bidwi li kien hawnhekk mill-Madonna biex eventualment ir-raħal jiġi dedikat lill-Madonna tal-Loreto. Apparti minn hekk hawnhekk huwa wied. Jiġifieri aktar l-isfel. Ekku, tara l-aspett naturali tiegħu u fil-fatt fi żmien il-kavallieri fil-żmien Gran Mastru Ramon Perellos kien ħaseb li s-sirajn ta' il-Maġġieri fil-fatt hawnhekk issa għandna waħda rrestawrata. Qudiem il-Knisja l-qadima ma tistax jonqos li jkun hawn xi ħaġa. Ekku. Illa li hija kantoniera oħra prinċipali tar-raħal tagħna, mhux vera. Is-sena saret. Din it-tieni sena konsekuttiva. Għandkom kull sena li jiżdied jibqemm u Ekku, tibni fuq dak li diġà bnejt is-snin ta' qabel. U fil-fatt hija kantoniera oħra trid insejħula hekk li eventwalment ingħaqad mal-pjazza l-ġdida fejn fija huwa ċ-ċentru mhux biss tar-raħal imma wkoll hemm l-attrazzjoni, waħda mill-attrazzjoni prinċipali tagħna li hija il-famuża siġra tal-miliet. Allura hawnhekk qisu qed tiġi preparat għal dak li se tara fiċ-ċentru. Ħanajdlek jiena naħseb li bix-xira intukom l-ewwel. Inti tirrappreżenta l-lokalità tal-miliet f'Malta Għawdex. Grazzi, naħseb issiva. Wasalna f'livell, fl-istat li iva nistgħu liġu konsidrati. U minn qalbna ringrazzjawk tal-li dawardna dawra sabiħa. Grazzi lilkom tal-li ġejtu u naturalment il-festa tajba lilkom il-familja tagħkom u l-daw kollha li qegħdin jarawna, u xek. Minn għand id-dan usan ukoll, grazzi ħafna. U anke importanti minn infrastructure Malta. Saħħit.